Issa li ċ-Ċittadella ngħatat id-dera li jistħoqilha dak kollu li kien skopert fil-fażijiet differenti ta' xogħol ta' restawr se jkun inkluż fl-applikazzjoni biex iċ-Ċittadella tiġi rikonoxxuta bħala Wirt Dinji Storiku tal-UNESCO. Iċ-Ċittadella ilha mill-1998 aċċettata fuq il-lista tentattiva tal-Wirt Dinji tal-UNESCO u fl-aħħar snin saru sforzi biex din tgħaddi għall-istadju li jmiss, iżda dan jirrikjedi finanzjament, riċerka, studju u riżorsi umani. U One.com.mt tkellem ma' Monsinjur Joe Vellagauci, ambaxxatur Malti għall-UNESCO, li fisser kif issa li loġistikament ir-restawru għal-est u dak li seta' jkun skopert instab jista' jibda żmien ta' riċerka serja. Dan jeħtieġ rida politika li tipprovdi l-fondi meħtieġa u riżorsi umani lokali intiżi fl-istorja tal-post, tal-arkitettura militari, akademiċi fl-istorja tal-arti u professjonisti barranin li għandhom esperjenza fi nominazzjonijiet ta' siti għal Wirt Dinji. Sit bħal ċittadella jiġi dikjarat Wirt Storiku Dinji jekk il-World Heritage Center jistabbilixxi li għandu outstanding universal values. Monsinjur Vellagauci raġuna li jekk fl-1998 iċ-ċittadella kellha biżżejjed biex tidħol fil-lista tentattiva, issa li sar ir-restawr estensiv fejn insabu ħafna affarijiet ġodda u saret magħrufa l-importanza taċ-ċittadella fi żminijiet differenti, l-outstanding universal values żdiedu. Meta sit ikun aċċettat fil-lista definittiva jew anka tentattiva tal-Wirt Storiku Dinji, stat firmatarju tal-Konvenzjoni tal-Wirt Dinji bħal Malta għandu l-obbligu li jinforma lil World Heritage Center b'kull żvilupp ta' portata maġġuri. Għaldaqstant, meta saru l-pjanijiet ta' restawr taċ-Ċittadella, il-World Heritage Center kien informat b'kollox biex jekk ikun hemm xi oġġezzjonijiet jew jaraw li t-tibdil seta' jnaqqas mill-valur universali taċ-Ċittadella tinġibed l-attenzjoni minn qabel. Monsinjur Joe Vellagauci stqarmana li bħalma l-proġett eċitanti tar-restawr tlesta b'suċċess huwa konfidenti li hekk ukoll il-proċess affaxxinanti tan-nominazzjoni irendi il-frott mixtieq.